U fil-waqt li Malta tinsab f'gata bil-popolazzjoni, f'gata bil-konġestjoni ta' traffiku u f'gata bit-tniġġis, b'konsegwenza li l-isptarijiet mhumiex ilaħqu mal-pazjenti, is-saħħa mentali dejjem qed tmur lura u l-kirjiet splodew il fuq. Robert Abela għażel li jinjora l-isfidi u nfex jiftaħar bi proġett jew tnejn li bħalissa għaddej bih Gvern Laburista. F'intervista ta' madwar sija li saret il-ħadd filgħodu, Robert Abela għażel li jiftaħar bl-ekonomija ta' pajjiżna fil-waqt li jinjora kompletament it-ħassib tan-nies. Diskors identiku ġimgħa wara ġimgħa li mill-ġdid jerġa' ma jagħti l-ebda serħan il-moħħ għas-sitwazzjonijiet li verament qed jaffettwaw u jinkwetaw lil poplu Malti u Awċi. Ir-rata tal-popolazzjoni qiegħda tikber b'mod drastiku kif ikkonfermalna fl-aħħar jiem il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana. Dan kif insista li bil-mudell ekonomiku preżenti fi żmien 17-il sena l-popolazzjoni Maltija se tlaħħaq 800,000 ruħ. Iżda għal Abela dan mhux inkwetanti u m'hemm bżonn ta' tibdil fil-prattiċi adottati minn Gvern Laburista iżda diversifikazzjoni fl-ekonomija. Fid-diskors tiegħu mimli buzzwords, Robert Abela b'mod insensittiv għall-aħħar ma tax soluzzjoni għall-għoli tal-ħajja. Dan wara li ftaħar li Gvern Laburista biss iħaddam prinċipji soċjalisti. Diversi esperti fl-aħħar jiem appellaw lil gvern immexxi minn Robert Abela sabiex b'diskussjoni fit-tul isib soluzzjoni għal faqar li qed jiżdied ġurnata wara l-oħra, kif ukoll l-ammont ta' nies li qed jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom. Iżda Robert Abela ir-rata ta' faqar f'pajjiżna naqset. Dan b'kuntrast tal-aħħar għaliex rapport maħruġ mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wera kif madwar 100,000 persuna jinsabu f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali, b'diversi persuni minn kull faxxa tas-soċjetà li mhux ilaħqu mal-ħajja. Apparti dan artiklu li kien ippubblikat din il-ġimgħa f'sit elettroniku tal-Midja Laburista dwar il-faqar u l-għoli tal-ħajja kellu barax ta' kummenti negattivi. Ħafna minnhom jikkundaw dak li ntqal peress li jingħad li l-faqar f'pajjiżna naqas. Iżda r-realtà li qed jaffaċċjaw in-nies tmur lil hinn mill-impressjoni li prova jagħti Robert Abela u l-midja tiegħu. Dan kollu juri biċ-ċar kemm il-Prim Ministru Robert Abela jinsab maqtuħ mir-realtajiet tan-nies u mhux iħoss il-polz ta' minnu batut. U dwar dak li qalet Carmen Ċantar fl-aħħar jiem, kif Ċantar sostniet li mhux qed teskludi li esponenti tal-Partit Laburista qed iwettqu frejma b'fuqha u fuq binta biex ikissru lid-Deputat Prim Ministru Chris Fearn, Abela baqa' f'fommu siket u ddeċida li ma joħroġ xogħol u għal Fearn.